Il-Gvern Russu qed juri nuqqas ta' rispett kbir lejn wieħed mill-akbar mexxejja importanti fl-istorja sabiex jaħbi l-passat ta' ħbiberija bejn id-dinja tal-Punent u r-Russja. Hekk stqarru diversi esperti u kelliema internazzjonali hekk kif Mikhail Gorbachev, l-eks mexxej Sovjetiku li miet aktar kmieni din il-ġimgħa indifen mingħajr ma jingħata funeral statali u mingħajr rikonoxximent mill-Kremlin. Ħafna qalu li l-libertajiet kollha li ħadem għalihom Gorbachev waqt li kien mexxej tal-eks Unjoni Sovjetika qegħdin jispiċċaw fix-xejn bl-azzjonijiet u ambizzjonijiet ta' Putin. Infatti, esperti politiċi insistew illi ma jinsabu xejn sorpriżi li Gorbachev indifen mingħajr ebda rikonoxximent hekk kif għal Putin dan huwa r-raġel li kisser l-eks Unjoni Sovjetika. Il-funeral sar fit-8 ta' filgħodu u ma kien hemm xandar fuq ebda stazzjon televiżiv, anke r-rapportaġġ tiegħu kien wieħed limitat immens. Din mhijiex l-ewwel darba li Putin wera nuqqas ta' rispett lejn l-eks mexxej Sovjetiku u sa mill-ewwel ġurnata ta' tmexxija tiegħu Putin malajr beda jmur kontra l-libertajiet li bena Gorbachev. Hekk kif malajr neħa ħafna mill-liġijiet liberali u mill-ġdid beda jibni l-influwenza Sovjetika li kienet tiddomina b'saħħa qabel is-snin design.